Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello tfal! Ara x'maġija għandna llum. L-ittri tal-alfabet qishom qed jagħmlu festin. Qed jitiru, qed jisfnu, qed jinġabru flimkien biex jiffurmaw il-kliem. Tafu li l-ittri huma wħud minn l-aktar affarijiet b'saħħithom li għandna fid-dinja. Bittra waħda biss ma tantx nistgħu nagħmlu ħafna. Imma meta naqbdu ittra u poġġu waħdejn oħra, u mbagħad oħra, noħolqu kelma. U meta naqdu l-kliem flimkien, hekk noħolqu is-sentenzi. U bis-sentenzi nistgħu nikdbu l-isbaħ stejjer. Nistgħu nikdbu kartolini mimlija mħabba l-għeluq is-snin xi ħadd. U nistgħu wkoll nikdbu diski mill-aqwa. Illum irridu nfakru l-aħħar 4 ittri tal-alfabet li jeżistu. Tiftakru tfal? Isa, ejduhom miegħi. Hemm littra V li għandha żewġ linji dritti jiltaqgħu f'ponta isfel. Hemm littra W li qisha żewġ V imwaħħlin flimkien u jżommu xulxin. Għandna littra C li m'għandix tikka u tagħmel il-ħoss C. U fl-aħħar nett għandna littra Z li din għandha tikka tonda fuq rasa u żanżan bħal insett. Zizi, baba, tetu u Kika qegħdin bil-qiegħda f'ċirku biex jistrieħu ftit. X'nistgħu nagħmlu? Jistaqsi tetu. Baba titbissem. Għandi logħba eċċellenti, il-logħba ta' I Spy. Imma llum ser nużaw l-aħħar ittri tal-alfabet. Il-V, il-W, it-C u Z. Kulħadd iċabċab u jaqbel. Baba tibda l-ewwel. Et nara xi ħaġa tibda b'littra V, tgħid baba, waqt li tħares lejn l-għadira żgħira tar-razzett. Kika tħares fid-direzzjoni tagħha. Hi tara ġugarell żgħir tal-injam f'wiċċ l-ilma. Dak vapur, tgħid Kika. Proset Kika, tgħidilha baba. Issa jmiss lil Kika. Tħares lejn il-ġnien mimli pjanti koloriti u qed nara xi ħaġa b'littra W. Zizi tħares lejn il-ġnien u tara fjura ħamra u sabiħa ħafna li tfuħ. Sibta warda, tajjad Zizi. Issa jmiss lil tetu. Qed nara xi ħaġa tibda b'littra C. Zizi tħares sew. Dak iż-żeba. Fuq il-mejda nflixkun aħmar biż-żeba ta' Kika. Le Zizi, dik biż-Z, bit-tikka, jispjega tetu. Zizi terġa' tipprova. It-salzett tajjat. Proset Zizi jgħidilha tetu. Mela baqa' l-aħħar ittra, littra Z bit-tikka, tgħid Zizi. Qed nara xi ħaġa biż-Z. Baba tħares madwara. Zizi stess. Inti Zizi, tgħid baba u kulħadd jinfaqa' jidħak. Kemm hu mod sabiħ kif tala il-ġurnata mimlija festi, logħob u tagħlim flimkien mal-aqwa ħbieb. Vażun. Warda. Salsa. Zarbun. ABC, danu tal-Malti l-alfabet. DF, inkantaw kollu mill-A sa Z. Ġ, K, I, H, I, I, M. Nitalmu l-alfabet, nieħdu post inkantaw sew.
Tafu li nistgħu nilagħbu dik il-logħba kull fejn inkunu? Fil-karozza, fid-dar, anke bil-klassi. Ejġa għajdu litri tal-lum tfal. Mela, għandna V għal vapur, W għal warda, C għal zunnarija, kelma oħra għal karrotta, Z għal zarbun. Żommu dejjem id-bisima fuq wiċkom, iċċelebraw is-suċċessi żgħar kollha tagħkom u qatt tiqfqu tfittxu affarijiet ġodda x'titalmu f'din id-dinja l-kbira. Ibqgħu aqraw, ibqgħu ilagħbu u ibqgħu ħobbu lil xulxin. Ciao ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narawk, nispera tkun ferħan, għax samaħna nerġaw narawk, nixtiqulek tkun daħkan. Darboħra nejdu merba, mallum saħħa ċaw ċaw. Darboħra nilqawk għanna imma llum